Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi u l-Banda San Nikola se jkunu qed jorganizzaw għal darb'oħra l-mixjela tas-Salib tal-Għolja li ssir f'ħamis ix-xirka. Il-mixjela tas-Salib tal-Għolja ilha ssir mill-1993 meta grupp ta' voluntiera Siġġiewin organizzaw l-ewwel edizzjoni tal-mixjela tas-Salib tal-Għolja. Kif din l-attività ntlaqet tajjeb ħafna mis-Siġġiewin, bdew jiġu involuti numru ta' żgħażagħ mill-Gazin Banda San Nikola u ta' kull sena din l-attività baqgħet issir mill-volontiera tal-Gazin li jieħdu ħsieb il-preparamenti għal fjakkoli madwar is-salib mejjuna loġistikament mill-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi. Il-mixjela tas-salib tilqa' folol kbar ta' nies mhux biss mis-Siġġiewi iżda minn Malta kollha. F'ħames ix-xirka din l-għolja li twassal għas-salib imponenti fis-Siġġiewi hija xempju tal-vjaġġ qiebes li għadda minnu Ġesu Kristu fit-triqtu lejn il-quċċata tal-Golgota. Dwar dan tkellimna mas-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajra Żammit. Hija attività kulturali li l-Kunsill Lokali jorganizza anke b'kooperazzjoni ma' diversi għadiet lokali u allura tkompli anke ssaħħaħ is-sens ta' komunità fis-Siġġiewi. Nħeġġeġ ukoll l-awtoritajiet biex jaraw li jinvestu f'dak li hemm bżonn fis-Salib tal-Għolja, ġifieri li naraw li insalvaw il-Kappella tal-Nunzjata u l-inħawi matul dan iż-żmien tas-sena dejjem nagħmlu dan l-appell għaliex dan huwa patrimonju mhux biss tas-Siġġiewin imma patrimonju Malti li hemm bżonn inħarsuh u nsaħħuh. Din is-sena bħal snin li għaddew se jkun hemm ukoll is-sem tal-Gazin Banda San Nikola. Mis-seba' l-qoddim tinxtell permezz ta' 1000 fjakkola l-għolja. Imbagħad ikun hemm is-sem ukoll tal-Banda San Nikola bi programm ta' marċi funebri, eċetera. U mbagħad ikun hemm ukoll din is-sena għandna l-Carpe Diem Productions li qed jgħinuna wkoll sabiex nagħmlu pageant tal-okkażjoni fejn se jkun hemm numru ta' monologi. Matul is-snin il-grupp Armar 6 ta' Diċembru beda jorganizzaw kol mixjela fil-pjazza tas-Siġġiewi illi taqqat l-ambjent tal-pjazza mal-attività fis-Salib tal-Għolja. Min-naħa tagħna nippreparaw madwar 500 fjakkola li bihom nixelu t-tsuntir tal-Knisja Parrokjali u n-niżla li twassal mit-tsuntir għal parti t'isfel tal-pjazza fejn hemm l-istatwa ta' San Nikola f'nofs il-pjazza. Għaqdiet oħra fis-Siġġiewi bħal laqda tan-nar San Nikola inaqdu biex isaħħu l-attività tal-mixjela tas-Salib tal-Għolja. Din hija t-tielet sena li laqda tan-nar qiegħda torganizza l-wirja tagħha f'kamra li hemm mat-tela tal-Għolja grazzi lill-familja Castelletti. L-aktar li tikkonsisti huma fil-istazzjonijiet tal-Via Sagra u diversi oġġetti oħra, però interessanti li dawn huma kollha affarijiet li ġew maħluqa mill-membri tal-għaqda stess. Sadattant fil-Knisja Arċipretali tas-Siġġiewi ssir quddiesa għat-tfal fil-5 ta' wara nofsinhar u quddiesa fis-6 ta' nofs ta' wara nofsinhar. It-tnejn bil-ħasil tas-saqajn tal-Apostli segwiti minn adorazzjoni wara 8 ta' filgħaxija. Ħames ix-xirka se jkun hemm ukoll trasport minn Pjazza San Nikola għas-Salib tal-Għolja kif ukoll mis-Salib tal-Għolja għall-pjazza.